L-awtorità tal-ippjanar iddeċidiet li fil-Valletta Waterfront ikun hemm tqassim aħjar tal-imwejjed, siġġijiet u umbrelel mis-sidin tar-ristoranti. L-awtorità tal-ippjanar ħadet din id-deċiżjoni meta kienet tiddeċiedi fuq l-applikazzjoni li resqet il-Valletta Cruise Port li talbet sabiex jiġu regolarizzati l-imwejjed u s-siġġijiet fil-Valletta Waterfront. Flaqa li saret fl-24 ta' Mejju, il-bord tal-awtorità ddeċieda li jitneħħew l-imwejjed u s-siġġijiet minn ħdejn id-daħla tar-ristoranti. Id-direttur tal-infurzar fi ħdan l-awtorità tal-ippjanar, il-Perit Ray Filaxaq, spjega kif l-awtorità ħadet din id-deċiżjoni sabiex il-passaġġ minn fejn jgħaddi l-pubbliku ma jkunx ristrett minħabba l-imwejjed u l-pubbliku jkun jista' japprezza l-bini storiku tal-faċċata tar-ristoranti li tmur lura għal żmien il-kavallieri. Din kienet deċiżjoni tal-awtorità tal-ippjanar li jiġu permessi imwejjed u s-siġġijiet u ovvjament it-tinet u l-canopies li jmorru magħhom in-naħa tal-baħar, però ma jkunx hemm imwejjed u siġġijiet u l-umbrellel fuqhom in-naħa tal-bini. Il-ġimgħa li għaddiet l-awtorità tal-ippjanar infurmat lis-sidin tar-ristoranti sabiex ineħħu l-imwejjed u s-siġġijiet min-naħa tal-entratura tar-ristorant tagħhom. Bil-Valletta Cruise Port m'oġġezzjonax għad-deċiżjoni tal-awtorità tal-ippjanar. Il-kumpanija jiġifieri l-operatur prinċipali huwa stess issottometta l-applikazzjoni biex ikun hemm titjib fl-ambjent tal-waterfront, jiġifieri ikun hemm titjib kif jiġu poġġuti l-imwejjed u s-siġġijiet, imma anke wkoll it-tinet il-canopies li huma relatati magħhom ikun hemm aktar uniformità, iktar design adekwat, eċetera. U naħseb jien ukoll allura il-kumpanija fehmet illi huwa ta' benefiċċju għad-design urban ta' dil-erja li ma' naħa tal-bini ma jkunx hemm strutturi li itelfu mill-apprezzament ta' dan il-bini u jkun hemm fl-aħħar mill-aħħar passaġġ adekwat għal min qed juża dan il-post. Fil-Valletta Waterfront hemm 12 ristorant. Waqt żjara li One News għamel it-tlieta filgħodu, stajna ninnotaw li wħud minnhom kienu diġà neħħew l-imwejjed u s-siġġijiet illegali. Is-sidien tar-ristoranti fil-Valletta Waterfront għandhom ċans sal-ħamis biex jobdu d-deċiżjoni tal-awtorità. F'każ li jkun hemm ma jsegwix din id-deċiżjoni, l-awtorità tal-ippjanar twettaq l-infurzar. Id-direttur tal-infurzar tal-awtorità tal-ippjanar il-Perit Ray Filaxaq tenna l-impenn tal-awtorità tal-ippjanar li tkompli tindirizza l-kwistjoni tal-imwejjed u s-siġġijiet u l-pubbliku jkollu spazju adattat minn fejn jimxi.